Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor. Illum miegħi għandi lil Ġeżret Borċ. Ġeżret għandu xi esperjenzi paranormali u ħajajdilna naqra xi stejjer u x'hekk. Ekku. U apparti minn hekk inti għatli li inti taħseb li inti sensittiv u x'hekk. Eżatt. Skoprejta kont għadni żgħir ħafna, ġifieri żgħir ħafna. Kelli dawk 18-19. Għal-bidu ħatta bi kbira. Sakemm skoprejt x'inhi, għax inti meta tibda tesperjenza ċertu affarijiet u ma tafx x'inhuma, da tajt hekk qed nimmaġina hekk ma tkunx taf fejn hija, jiġifieri u sakemm esperjenzajta għadda naqra żmien. Bissu mbagħad once li esperjenzajta bdejt jew niġġildilha. Ma taċċettaħiex jiġifieri? Mhux ma taċċettaħiex biex neħħi l-biża'. All right. Għax ovvjament fil-bidu inti ħatibża tajt daw mhux affarijiet normali. Allura ħatibża u ma tafx inti. Mbagħad ma' żmien u tfittex fuqha u tidħol iktar dib fiha. Konti fil-familja qatt xi darba skoprejt li kien hemm pereżempju xi nanna xi pereżempju l-mami jew missierek jew xi ħadd. Le, anzi domt naqra biex tkellimta. All right. U speċi jisom ma jemnukx. Għaxi kont għajdilhom? Wara żmien għettilhom, u ma jemnukx. Uħutek għandek? Uħuti għandi, għandi tnejn, u għadha minnhom ilha miż-żewġa ħafna. Hija esperjenza xi ħaġa ftit żgħira, għax konna nordu fl-istess kamra, sodda ma sodda ġifieri viċin. Ma speċi ma kienx jemmen għali hekk. Kien forsi jaħseb li naf qed nimmaġina, kon żgħir. U ġodden id-dar. Għandek iktar minn storja waħda jew għandek ftit stejjer u mbagħad kellek. Biss il-biċċa xogħol mbagħad skoprejt jiġifieri li l-biċċa xogħol m'għandix taqsam mad-dar. All right, dik kienet il-mistoqsija. Il-biċċa xogħol kienet miegħi fuqi. Fuqek. Fuqi, mhux mad-dar m'għandix taqsam ġifieri. U kronoloġikament hekk, kieku kellek tajli pereżempju l-ewwel darba li esperjenzajt biex nibdew bl-ewwel storja, ħalli nibdew inkisru isu l-ħajja tiegħek fil-paranormal jien nħobb nibda hekk. Nibdew kronoloġikament. L-ewwel esperjenza tiegħek x'kienet pereżempju? L-ewwel esperjenza tiegħi meta bdejt nesperjenza dawn l-affarijiet, ħafna nies forsi sibuha ħammura li mill-ewwel. Il-ħeddiela, kienu jgħidu li dik il-ħeddiela, u ġifieri għax tiġi bil-lej u taqbdek minn onqok u dal-affarijiet. Biss tiegħi kienet differenti. Bekkina mbagħad meta skoprejt eżatt x'inhi tajt għal barra. Dak essaġġ kont noħroġ ma' tfajla u wara li għadda ċertu żmien noħroġ magħha, dom tisu xi senti u nofsi noħroġ magħha. Su wara xi sena u nofs, bdew ċertu affarijiet. Meta nkun bil-lejl, rieqed. Dan kont inħoss xi ħaġa ġejja lija jiena, waqt li rieqed, inqum. Fil-ma sens imma ġejja lik spjegaħ jiena. Inħoss ċertu feeling li xi ħadd ġej biex iqajmek. Daħal xi ħadd. Ġem preżenza. Issa jiena qabel tajt li l-lum il-ġurnata, u manka klet darbiet matul il-lejl u madnix daqsek par meta kont żgħir norqod daqsek fil-fond.
dak iż-żmien kont norqod fil-fond ġifieri. U tant kemm kienet tkun naħseb qawwija li kienet tqajjimni. Kif kont inħoss dil ħaġa ġejja ma nafx x'inhi u hekk, kont niftaħ għajnejja ġifieri, nara dalma ġejja hekk isu sewda hekk, taqbadni u ġew idnej hekk nisma' itlaqa. U ma nkunx nista' niċċaqlaq. Letteralment ġifieri. Kienet kelmek ġifieri. Kont nisma' ġifieri mhux xi għajta kbira. Whisper. Kienet tajlek itlaqa. U da sadan it-tant kien hemm ħejja li qed ġifieri ħdejja. Sekonda waħda ġvinti qed tajt din kont esperjenza ħaddar mhux riqet ħdejn it-tfajla ġifieri qed tajt le inti qed tajt li kont għadek ġuvni ġifieri kont. Eżatt. Id-dar tommok. Jiena qedlek li m'għandix taqsam mad-dar għax barrek ġrat x'imkien ieħor ukoll. Le, all right. Nasallek għalija. Biex in-nies aħna ntuhom wilej the grounds biex huma jifhmu fejn qegħdin nitkellmu kux qiegħed ma' tfajla jew inkella qiegħed waħdek jew magħhuk. Ġinti qed tgħid li inti kont għadek ġuvni, kont riqet fis-sodda fl-istess kamra magħhuk. Eżatt, proset. Kont ħassejt din il-preżenza u dil-preżenza kelmitek. U ġinti mhux sempliċiment ħassejta u smajta, imma di rajta ġifieri inti, di rajt din id-dalma. Dalma sewda, qed tara duħan sewda hekk. Mhux essaġ duħan, le, isu bħal dell-iswed. Isu d-dell, orre. Isu dell-iswed hekk. Fil-paranormal jgħidulu shadow person. Eżatt. Bisħi qatt ma qam. Ġifieri dejjem jibqa' rieqed ġifieri. Biss darba minnhom qam, tant kienet qawwija. Għax imbagħad ma' żmien jiena tant dejqitni li kont niġġildilha. Tgħidli kif nara d-dalma jiena jisni ħan iġġieled ma' xi ħadd. U inti kif tkun paralizzat? Ejwa. Tkun paralizzat, ma tistax tiċċaqlaq. Ma nistax niċċaqlaq nagħmel saħħa. U ħansaqsik xi ħaġa oħra. Tipprova tajjed u ma tistax? Eżatt. Joħroġ xi ħaġa ma mhux dak il-leħel li tqajjem il kulħadd. Bekk. Eżak ma tistax tiftaħ ħalqek eżak għandek ħalqek meħjub. Eżatt. Biss imbagħad meta bdejt speċi qam xi darbtej hija ġifieri meta għaddi ma nistax ikun ħan niġġildilha għax dejqitni. Daw affarijiet ġifieri ngħidlek darbiva u darba le kuljum. Għal xi sena sħiħa ġifieri. Ġifieri mhux ta' xi darba u daqshekk. Biss imbagħad bdejt niġġildilha. Kif nara kif inħossa ġejja hekk dil-biċċa xogħol u nqum u nara d-dalma niġġildilha speċi jisna ħan niġġieled ma' xi ħadd kif għadni kemm qed hekk. Le ma taqbadnix. Le toffendi għax kemm għandha le ma u kienet tieqaf. Kienet tieqaf u ma tkienx tkompli għaddejja. Jien ġifieri għamilta. Li qed naħseb jista' jkun li inti kont qed tesperjenza. Jew dik li tissejjaħ night terror. Jew bil-Malta ngħidu la ħeddiela. Issa l-ħeddiela ġejja minn kelma oħra Ingliża, nightmare. Sewwa. U hemm xi pitturi tagħha di jiġifieri, ħafna minnhom ipinġu mara isu demon żgħir fuq sidra qiegħed bil-qiegħda u hemm ras ta' żiemel wara portiera, ma nafx hekk qatt rajta dil-pittura. Hemm żewġ verżjonijiet tagħha. Hemm il-kelma l-oħra bil-Malti ngħidulu ħmar il-lejl u bli ma nafx, forsi nagħmel il-connection bejn il-ħmar u dak iż-żiemel għax anki mer, nightmare, il-mer hija debba fil-verità. Ġifieri jista' jkun li hemm connection bejn il-kelma Maltija u dik Ingliża wkoll. Issa fl-okkult u kollu fid-demonoloġija dak li jissejħu dan ovvjament inti meta kien jiġrilhom dawn l-affarijiet fl-antik kienu jippruvaw jinterpretawhom bil-mod kif kienu jafu huma. Kien hemm dawk iż-żewġ demons, demon raġel u demon mara. Succubus, il-mara, u incubus. L-incubus kien ikun demon li kien jattakka nisa. U s-succubus kien demon li jattakka l-irġiel. Bażikament kienet ħanajda ġifieri daw kienu demonji li kienu jagħmlu sess mal-persuna li kienet rieda. Il-verità hija li
fl-okkult il-teorija hija li dawn kienu jieħdu l-life force tal-persuna, ġifieri inti kienu jixorbulek l-enerġija. Din ovvjament qegħdin nitkellmu hija leġġenda, mhux qed ngħidlek illi qed jiġri hekk. Għax mbagħad klinikament jew jekk kellna nitkellmu naqra xjentifikament, inti jista' jkun illi moħħok ma jkunx qed jieħu biżżejjed ossiġnu. U inti ovvjament meta ma jkollokx moħħok jibdew ħafna ossiġnu kemm suppost minn għalija jekk mhux sejjer żball below 90%, ma nafx hekk tafx Mirko fuq għadi, below 90% il-moħħ jibda jagħmel hallucinations. Jew kont rajt ukoll jista' jkun li jkun għadu ma qamx sew. Biżżejjed. Jkun ukoll. Inti tkun għadek f'dik il-fażi ta' bejriqet u mqajjeb. Illum tallimt hemm kelma kelli idea tagħha ma kontx illum ħadd konferma. Lubien. Il-kelma Maltija hija lubien. Milux xawxat mill-followers għalli konferma li jekk tissejjaħ. Ġifieri jista' jkun illi inti kont qed tesperjenza xi ħaġa bħal dik kieku kellna nitkellmu xi ħaġa normali. Issa, on the other hand, inti jista' jkun ukoll li kont qed tesperjenza l-ewwel fażi ta' out of body experience jew astral projection. Tkun għadek fil-vibration stages. Kont tħoss isek ġismek jivvibra? Jew ħsejjes ġo rasek, som niepen jew tfaqqih. Fehmni tkun għadek tqum. Għax isek qomt maħsud. Inti. Biċċa xogħli tiegħi differenti li kont nibqa' mqajjem. Inti kont imqajjem. Ma tajtx mqajjem, ġifieri nibqa' mqajjem wara li tiġri u hekk nibqa' mqajjem ġifieri mbagħad irid nintefa' nerġa' fuq l-imħadda u norqod. Ġifieri kont inkun imqajjem ġifieri. Mhux bħal meta tajt forsi ma tafx hekk inti xrieqet jew kont inkun ċert li jiena mqajjem. Issa meta din ix-xi ħaġa din ix-shadow qaltlek itlaqa. Apparti dikinhar, għax nimmaġina di għamletilek iktar minn darba. Ħafna. Meta qed nassum li ma bqajtx magħha din it-tfajla. Eżatt, issa. Ikkonfermajt imbagħad li m'għandix taqsam mad-dar li xi ħaġa fuqi. Konna għand in-nanna tagħha, darba konna rtaħat jew ħattifa u ħadd insomma konna mmorru niklu għand in-nanna tagħha tistinilna u għal nofsinhar ntfajna norqdu ġifieri konna fuq is-sodda mhux tiegħi dar differenti ġifieri. U kienet ġrat li waqt li jagħti idea u twerwret. U twerwret għaxratek ġifieri. Rata tiġrili. Inkont ngħidilha x'inhu jiġrili. U ma raċċej imma. Xejn. Rata tiġrili quddiem għajnejha u twerwret ġifieri tikbi bdiet. U mbagħad biex jisna waqqaf l-istorja hemm skoprejt li di tista' tiġri kulħadd u kulħadd ġifieri kienet qalbi tiegħu hekk ġifieri fetħu li għajnejja sħabi u hekk u għamilt taf inti riċerka u tispjuna x'inhu jiġri għax imbagħad mista toqgħod kwiet. U hekk kien ġifieri. U minn wara li tlaqta hekk kont esperjenzajt xi ħaġa oħra ma mhux l-istess. Ħanorqod ġifieri fil-fażi ħanorqod hekk wasalt fl-aħħar ħanorqod u nħoss xi ħaġa ma' dari hekk ġdaqqiet biss hawn. U dak il-ħin bżajt ma' dorġ. Bdejt naħsibha kont reqgħet fuq il-left hekk bżajt dak il-ħin. Fej kont għaddejt minn dak l-affarijiet kollha mbagħad kont qed niġġieled li ma bqajx nibża. Dakinhar bżajt u bdejt sejr indur jew ma ndurx. Inħares jew ma nħares. U domt naħsibha xi minuta mbagħad ħarist. Attualment mbagħad ma kien hemm xejn. Imma hemm question mark. Li ħarist mill-ewwel kont nara xi ħaġa jew le. Ara, jien ħanarġa nilagħba tal-avukat tax-xitan. Sfortunatament jiena nħobb dejjem nipprova nsib spjegazzjoni ta' kull storja biex aħna mhux dejjem naqtaw u kollox huwa bħal paranormal. Dik li inti ħassejt hekk jista' jkun muscle spasm tiegħek stess. Ġivinti da pereżempju bħal meta ngħidu inti il-muscle. Qed jaqbeż il-muscle. Eżatt, ma ġielix pereżempju jaqbeżlek għajnejk jew taqbeżlek xoftok. Ma differenti kienet. Differenti.
differenti naf bil-post kollu sallu minn ġurnata. Ġifiri għandi 42 nsemmirek daw kelli fi 20, ġifiri 20 years ago, ġifiri. Le, daqqiet kienu. Daqqiet. U dik kienet fid-dar tommok. Issa ma wara li tlaqtaw għek ġara dik ma ġara xej iktar daqsek kumbat. U mat ma ġara xej iktar. Wara li tlaqtaw ġara dik daqsek. Daqsek. Waqaf kollox. U ġifiri l-istajjer paranormali ġifiri mbat għatma esperienza xej iktar. Le, mela mbat wara. Alright. Mela mbat wara. Naf li għatli li għandek eżjed. Mela mbat wara bdejt n-esperienza. Undunajt li jena sensittiv u ninduna jekk kun xemxie prezenza entità ġifiri. Kif għattinti l-ewel tħoss nuqqas enerġija fik, qed titlef l-enerġija. U kont inħossni jisni qed nitlef l-enerġija, qed titlef is-saħħa, jisa qed tistordi. Bekk bdejt ninduna, mbagħad bdejt naqra u nfittex u hemm ħafna min jgħidlek li daw it-tip forsi jgħidulhom ħirsa jew Kunu spiritual attachments jibqaw fid-dinja, jibqaw hawnhekk bil-power tal-enerġija li jieħdu minn ġol bniedem. Tkun spiritual attachment fil-terminoloġija kieku kellek qed titkellem ma' medium bħalissa kienet tajlek jista' jkun li inti għandek attachment. Attachment ikun tipo ta' entità jew grupp ta' entitajiet illi jaħlu miegħek, fimni hawn min jgħidlek titkellem ma' ċertu mediums jgħidlek ikollok isek bħal blood sucker. Ikun iwaħħal miegħek. Titkellem entità ma' mediums oħra jafu jgħidulek isma' li hemm entità tkun miegħek. U diet tassorbilek l-enerġija dawn ovvjament huma kollha teoriji huma kollha ħanajtek affarijiet fantażjużi li aħna m'għandna l-ebda provi tagħhom. Għada fil-verità inti ma tistax tmur tħares fil-mera u tara xi ħaġa waħla miegħek. Naqblu? Eżatt. Jiġifieri dik biex intik qisu spjegazzjoni ħanajtek naqra żgħira ta' fantastika. Fimt? Però xi ħaġa li taffaxxinani meta tgħidli hekk, meta jiġrilek dawn l-affarijiet, jiġrilek spiss jew offendon. Jew inti taħseb li inti xi tibta bniedem illi inti psychic forsi u ma tafx. Forsi inti tesperjenzaw tara entitajiet u forsi minti xed taċċetta. Mela, biex niċċarajn qatt ma rajt, jekk eżempju ħanħoss ngħidlek eżempju hawnhekk hawn xi ħaġa. Għax inħossni qed nitlef l-enerġija, nistordi u barra dawk kif ħanaqbad infehmilek. Inħoss li hemm xi ħaġa, ikollok dak is-sens li hemm xi ħaġa li mhix normali. Mhix iddoqlok. Għalhekk fimt, mbagħad wara nibda nħossni hekk. U fejn ġrat? Tini esperienza waħda minnhom. Ġraw ħafna postijiet. Wara li esperjenzajt tal-ewwel darba mbagħad baqgħu għaddejjin ġifieri u mbagħad isni mhux infittixhom imma aktar tidħol fiha. Ma bdew jdejquni xejn, ma bqajx nibża ġifieri. Waħda mill-postijiet darba minnhom konna il-Buskett, kon dilettant tal-RC, tal-crawlers, tal-off-road. Anki jien. Għatfadal li insomma għandix ċansa li għandix ċansa li konti għat ma sħabi konna grupp ta' xi 8 u konna mmorru bil-lej. Eżempju fis-sajf, jew fejn il-baħar, fuq il-blat, jew nsibu jew il-miżib, jew u konna l-Buskett. Tħanna ġifieri sa ġewwa, konna mmorru bid-dwal tagħhom bissek. Għajna deħlin sa ġewwa bihom u rġajna lura. U dat insemmi miex id-desa kienu saru xi 11 nofs ta' bil-lej, ġifieri fid-dlam. U kif qegħdin konna pparkjajna taħt it-tinda taf kif it-tinda tal-Buskett. Konna pparkjati hemm. U konna qegħdin nitkellmu hekk minħareġ is-siġġu minn ġolba gol tal-karozza hekk, u tfajna bil-qiegħda u qed nitkellmu. U mill-ewwel bdejt inħossni mhux komdu hemmhekk. U ma ċċejl-ħadd. Kien hemm ħabib tiegħi kien jaf ġieli jagħtlu bija ġifieri u ħares lejja u nduna l-oħrajn ma kinux jafu b'xejn. Għaliex ġara għatlu xejn. U mbagħad again għajt inħossni iktar mhux komdu
iżżid dik il-ħaġa, u mbagħad bdejt nitlef eżempju l-enerġija l-istorja din tefa' bil-qiegħda, ġifieri tispiċċa jsek bħal ħass ħażin. U wara ftit jgħaddi bil-mod. Biss hemmhekk baqgħet. Jekk forsi għadda ftit ħin u żiedet tant kienet qawwija hemmhekk li ma flaħx inkompli noqgħod hemmhekk. Hemmhekk l-unika post li ma flaħx, hemmhekk għandi post ieħor, imma hemmhekk vera kienet qawwija ġifieri li ma flaħx. Insejħbi għatlu ħanitlaq. Dak qalli mal inti mhux id-dar biss, id-dar tlu kullum kien. Speċi kien baqgħet ċassat ġifieri ħanitlaq, ma flaħx noqgħod iktar. Tħoss dik is-sensazzjoni qisu ta' dwejjaq. Ħafna. Ma tistax tispjegah. Ħafna qawwi hemmhekk. Dak il-post hemm. Inti qed tajt il-busket taħt it-tinda? Taħt it-tinda. Ħafna qawwija. Ma flax nissapporti, ġifieri kelli nistarti jew nitlaq. Dakinhar. Busket li qed tajt li inti ġrat li ma mhux taħt it-tinda jien iktar il-ġewwa. Ġewwa L-istess ħaġa li Fimni- qed tajt inti eżatt. jekk inkun għaddej eżempju qegħdin nimxu hekk naf ngħidlek isma', mhux qiegħed tkomdu hawnhekk. Imma once li nkomplu nitkellmu għaddejjin u dan mhux ħanoqgħod tiġri li kollha l-biċċa ta' xogħol fimt nistordi u forsi nħoss enerġija nitlef l-enerġija u dal-affarijiet, fimt nħoss li mhux qiegħed tkomdu hemm xi ħaġa imma ġast nibqgħu għaddejjin, ġifieri hemmhekk inkun kwiet, ejwa, k'eżempju qegħdin hawn kwieti hekk bħalissa hekk. Ninduna. Għadd esperjenzajt xi ħaġa viżwali jew pereżempju jien naf. Viżwali u nemmen ġifieri li hija vera l-istorja, ma mhux taqx nasal għalija issa. Tajjeb, Taqt inkompli- Mela, kompli, bqajdenna toqx tinkwieta, jien ma niddejjaqx nismagħhom daw. L-istess ħaġa kif ġara l-busketti ġifieri, daw ftit minn ħafna ġifieri kif ma nispiċċaw għad. Kont naħdem ma' kumpanija, nasportaw ix-xogħol barra u mort kien hemm dar il-Mediterran kien hemm xi show u ġabu l-ħwejjeġ minn barra għall-artisti. U jiena dak iż-żmien kont imur nippikja x-xogħol, dak iż-żmien kont naħdem dat tip ta' xogħol u hekk. U għandhom bib fuq wara dar il-Mediterran in-naħa ta' fejn il-Qampjena ġosqaq. U kont liġi wara l-palk. Hemm il-kuluturi ta' wara l-palk hemmhekk u mort niġbor daw il-kaxxi tal-ilbiesi minn hemm. U kien hemm żewġ ħaddiema hekk. U sakemm diħelu ħireġ diħlin u bdew jgħinu nimsomma u nabbu ġol vann u hekk. Ġol kurutur mill-ewwel ħassejtni jien. Ma kontx komplu xejn. Ġol kurutur. U għattilhom il-daw. Għattilhom ġieli smajtu xi ħsejjes. Jew forsi ħassejtu xi ħaġa u nisfel jew xi ħaġa kieku. Qalu li inti m'intix wieħed minn dawk. Għax taf inti daw it-tipna ta' nies li ma jkunux jew jemnu biha l-biċċa tax-xogħol jew forsi. Ma jemnux. U ssib minn waqqa kaċċajt ukoll. Kont insib ħafna ġifieri. Anyway. Qalu li leta. Għattilhom jimporta nidħol waħdi fil-kurutur. Dħalt waħdi fil-kurutur ħallehom ma ġewx miegħi beżgħottilhom. Ejjew li qalu li mur inti jagħmel li trid. Influenzajthom. Ħanoqgħod fejn il-bib qalu li u dħalt biċċa sew fil-kurutur fid-dlamen. U għattem, u wara ftit ħassejtni mill-ewwel. Bdejt barra li diġà kien ħassni mhux komdu hemm ġew, kif dħalt fil-kurutur ġewwa ħassejtni iktar. U mbagħad bittaqbadni dik il-biċċa xogħol tas-soltu li nitlef l-enerġija insomma u l-istess dar il-Mediterran qawwi. U ma rajt xejn imma. Le ma rajt xejn. Qawwija ħafna kienet. Ġieli ma sapportejx ħafna laqqas. Li qed tajt inti ġrat li reċenti. Kont mistieden ġo post u ma stax ngħid fej. U jienu dieħel ħassejta hekk ma kontx komdu. U minn kien mixi qudiemi ġifieri minn kienet iwassalni għal kont se nagħmel intervista. Għatlu stja x'inhu ħefi hawnhekk jien għatlu kemm hawn arja tqila dar lejja. Għalli tħossa, għatlu iwa jien, u beda jgħid l-istejjer. Għalli hawnhekk għalli titkellem ma' kull min titkellem għalli kollha jgħidulek l-istess ħaġa. Għatlu ħassejt, għatlu mill-ewwel, għatlu kif dħalt hemm ċertu parti hekk mill-ewwel tħossa. Qisu il-mod kif nipprova nispjegaha jien qisu.
Għax mhux kulħadd meta nitkellem man-nies, inti tajli joħodlok l-enerġija, jiena mhux toħodli l-enerġija. Jien inħoss qisu. Le mhux toqla. Ħajlek x'inħoss jien. Tagħmilu xatta. Prova immaġina inti għandek fan kbir quddiemek, riħ qawwi. U qed jinbotta dar-riħ. U inti qed tipprova you go against the wind. U inti miexi u qed tagħmel reżistenza. Isek miexi u b'fdaqqa waħda tidħol imma isu xi ħadd. Ma rridx ngħidlek isu xi ħadd jaqbdek minn sidrek u jinbott. Ngħidlek storja xi ħaġa. Konni kemm jien hekk. Isni għaddej minn ġoġeli. Miexi ġoġeli. Fossok jibes biex timxi. Ej. Isu xi ħadd qed iżommok. U ġrat li fil-passat, ġrat li ħafna. Isu xi ħadd qed iżommok. Dal-aħħar ilha ma tiġri, liħli f'dili qed ngħidlek ġifieri dal-aħħar waħda. Imma darba kont semmejta fuq-podcast ukoll, darba konna morna konna din nfittxu post jiena u l-mara u tħanna ġo dar, ġo appartament, għastħanna, f'Saladba wasalt, ma stajx nidħol. Mbagħad wara skoprejt ġifieri li ħassejtni darba hekk jiena konna morna għandhom mużew b'ħafna għodot u affarijiet Mount Carmel. Għandhom sala. Kienu għamlu xi exhibition ma nafx mhux dejjem qegħdem di exhibition dejjem hekk xi għodot u hekk ma nafx eżatt. U l-istess hekk ħassejt dwejja hemm ġew kont kbar. Ma' sabortation qod hemm ġew attilgħu wisqgħu dwejja ġew. U llum il-ġurnata għadek pereżempju tkun qiegħed x'imkien u tħosshom dawn l-affarijiet. Ejwa, mar rari. Għax isek inti meta ma tibqax tagħti daqshekk każhom. Fimtu toqgħod iktar tmur għalihom inti. Qatt ma provajt tiżviluppaħħa di, forsi jkollok xi tip ta' sensittività u tajt ħanara kif jiena ħansija. Għamilt żmien. Biss mbagħad wara iż-żewġ kelli l-familja u isek taqbad triq oħra. Ma tagħtix każ. Jekk inkun x'imkien, ġifieri jkun hemm xi ħaġa ngħidlek iva. Xorta bqajt l-istess ġifieri, ma bqajtx daqshekk noqgħod niġri wara jiena u nkompli niskopri u hekk imbagħad bejn il-familja kollok affarijiet oħrajna fehmni barra x-xogħol u hekk atleta nitrenja bir-rota u hekk tellaq. Ġifieri għandi ħafna ħin ta' training, ħafna ħin ix-xogħol mal-familja ġifieri ma jkollokx ċans. Għadd esperjenzajt xi premonitions? Tara pereżempju xi viżjoni jew toħlom xi ħaġa li mbagħad tiġri. Meta kont żgħir kienet tiġri li imma forsi jista' jkun kombinazzjoni. Biss dik il-ħaġa li semmejt inti l-ewwel murlek għal storja oħra xi ħadd iżommok. Dik għandi storja. Kien hemm lukanda ta' sliema llum il-ġurnata magħluqa. Għalqet. Magħluqa jew inbidlet? Għalqet jew insomma hija nbidlet, ngħidu nbidlet. Nbidlet. Dajna kont naħdem. Kont taħdem hemmhekk? Ma kontx naħdem hemm. Kont naħdem ma' kumpanija tal-Pest Control u kont immur f'xi sjassa tgħidha filgħodu billejl nagħmel ix-xogħol. U da saċ kienu jtuni kont inkellem is-security, jtini ċwievet, għax kont immur ġo restaurant niftaħ jiena waqt li kun malu fil-ġim. U kien hemm kurutur partikolari isfel bej ir-restaurant u l-ġim. Sakemm nasal fih hekk l-istess kif qed tgħid inti. U mbagħad fil-ġim. Kif toħroġ mill-ġim, erġa' jsejjer f'dak il-biċċa kurutur sar restorant l-istess xi ħadd inħoss xi ħadd warajja żgur. Ġifieri żgur hekk u nħossni biex ma nagħtix ċans dak li jiġri li dak għax kont inkun waħdi billejl hemm. Kont niġri. Da m'għadix lokanda llum. Le, m'għadix. M'għadix Galaxy. Da sekku. Galaxy Hotel? Le. Le? Le. Alright. Le. Għax kont ħanajt il-Mirko, kont ħanajt l-mute jammar ħilu, sa madix l-ista. Le, jak tittimjuta, ma ħanajda lilkom. Ta' tlaq taħdejt l siġriet? L-lum il-ġurnata hemm il-biċċa tal-5 star l-oħra fejn kienet l-antika.
Għax il-Galaxy smajtx U- stejjer. U konfermajt li vera mbagħad dak kien hemm ir-raġel tan-nepotija kien jaħdem magħna u kontatlu kollox. U dak vera jew vera taf kif jagħmlu. Tlu vera ta' għatlu hekk u hekk jiġri li hemmhekk għatlu stja. Għalli mela ħanajdlek. Darba minnhom kien qed tkellem is-security u beda jgħidu daw l-istejjer. Ġili anka turisti kienu ġifieri fil-li mixjin fil-kurutur dik il-biċċa u jżommu jħossu xi ħadd qed iżommhom. Qed iżommhom. Ma jistgħux jimxu. Astja. Qed iżommhom ma jistgħux jimxu letteralment u kienu jagħmlu complaints. Kienu jagħmlu l-complaints għax isma' hawnhekk għandkom kom il-ghosts kienu jgħidu. Għax letteralment kienu jħossu jsom bħala tajdej. Tajd. Żommak. Iżommhom ma jistgħux jimxu. Immaġina qed timxi f'daqqa waħda bum wieħed ma xi ħaġa. Żgur. Għalli mela mhux qed tikdeb ta'. Għalli ħanajdlek iktar stejjer ta' security għax imbagħad insomma kont kellimtu jiena. Għatlu kif nasal għatlu kien hemm il-kurutur ikompli hekk jgħaddi minn fejn xina u jibqa' sejjer għal ġol parking. Anka storbi ġieli smajt ġifieri xina magħluqa kienet kont nisma' storbi ġifieri nibqa' dejjem m'għandix każ kont rajt. Imma kien ċata l-kurutur kienet dejjaqni naqra, ngħidlek il-veta kienet beżżani. Is-security kien qalli u qalli bil-lejja u nisma' xeba storbju u affarijiet jaqgħu minn ġok ċina. Qalli u dak il-kurutur kienu jikkomplenjaw ħafna fuq. Jien Mhux l-ewwel darba jien smajt xi ħaġa li mhux storja vera. minant persuna li dan ġifieri ma jinteressax da s-soġġett ġifieri. Daħal jaħdem ġol Luganda ukoll ta' Sliema. U kien hemm xi riċeviment, kien hemm xi party u għajlu li trid. U beda jagħmel beda jipprepara daw il-bistro tables u bil-tondi bil-tvalja. U dak li għat waħdu insomma u għat jagħmel il-bżieża u l-fjuri u għasnaf x'beda jagħmel. U għalli qed bit-troli fideh għalli għat ipoġġi ma nafx katleri u ma nafx beda jagħmel xi ħaġa insomma. Għalli f'daqqa waħda għalli jiġi xi ħadd għalli minn warajja. Għalli qabadni minn spalti, għalli jekk, għalli ħassejtu, għalli dort, għalli nara raġel, għalli lebes ta' soldat. Raġi. Għalli għalli isni qed nara lilek, għalli mhux qed nara, għalli qed nara kif jidru l-ghosts. Għalli ħasadni, għalli ġi minn imkien, għalli ħares leħ, għallu xi trid. Għalli qabad kellimni bl-Ingliż. Għallu I died here in this hospital. Sadi Luganda. Kienet, l-lum ma diċ laqas Luganda. Imma fil-passat kienet sptar fi żmien il-gwerra. Għada għallu xiex. Għatkellmu bil-ma, għallu xiex. Għalli f'daqqa waħda għalli dar, għalli meċa l-bot, għalli sparixxa, għalli ma rajtux iktar. Għalli dak il-ħin stess, għalli qbat, għalli sarmajt, għalli tlaqt lem, għalli ma tabdejt ngħidilhom, għalli ma rridux jagħmluni. Għalli tlaqt, għalli ma bqajx naħdem hemmhekk, għalli u bdejt nisma' l-istejjer, għalli u min kien jaħdem hemmhekk, għalli iċempilli u jgħid isma' ħanajlek għax aħna esperjenza jnek hekk u hekk. Da rara ġifieri da. Nemnu. U nemmen għax l-esperjenza. Nemnu għax minnu ħanajlek dan huwa bniedem li ma jinteressawx dawn l-affarijiet. Mhux bniedem li ħajġi qed jgħidlek l-istejjer ta' dil-kwalità u għalhom li għax ovvjament jaf. La bniedem ma jkunx interessat mhux se qed jivventa naħseb jien. Le. Irid vera. Però smajt stejjer ta' dak it-tip ġifieri kif qed tgħid inti wkoll. U x'esperjenza jgħid iktar allura x'kellek iktar? Mela, sakemm domt ma' din l-istess kumpanija tal-Pest Control kont immur ġo djar ukoll nagħmel id-djar. Darba fost l-oħrajn kont mort ġodar il-Florjana. Nsir Ghostbuster jien u ma nsirx Pest Controller. Tibża minn ġrieda. Jien nibża. Understatement. Anke fuq stampa. Naf kemm qtilt. Mhux hekk. Naf kemm qtilt. Kemm kont niġġieled magħhom. Mhux hekk. Hemmhekk tfattejni jien. Ma tantx kont nibża minnhom. Imma mbagħad once li
tkun jgħat fih xogħol it-tagħmlu. It-tfani ġogaġġa tigri, ma kif torni ġurdien daqsik. Ma, no fucking way. No way. Jgħidu kif tismawni, kemm til-ġrieda. Anyway, somma morġa d-dar il-Furjana. Dik il-main road. Kif ħan fi hemmhekk? Fem il-poliklinik. Le, ta' waraja. Hemm triq waraja. Ġifieri inti jekk tilha mit-tela tal-kurċi fis, tibqa' tiela jekk dejjem tilha minna u tasal fej x'ismu mbagħad. Fej il-poliklinik. Il-klinik hemmhekk naf. Ġo dik it-triq. Hemm dik il-binja bil-fletzi ta' gvern. Eżatt, proset. Naffettajt. Proset, hemm ħafna flettijiet għolin tal-gvern. Naffettajt. Għandek is-salib qiegħata u dak il-fletzijiet qegħdin hemm. Ma qabel f'dik triq. Alright. U tlajġo id-dar, kien hemm sibt raġel u mara, insomma jistennew u hekk, u apparentament id-dar kienet ta' omma. Kienet kbira, fleta u hekk, ġifieri kienet ġo soddaqs kienet. Filgħodu jew flaxejjeda? Filgħodu, matul il-ġurnata. Tlajt biex nagħmel ix-xogħol, niftakar rid nagħmilhom il-kċina, konna nużaw tip ta' ġel minħabba il-kokroċ iż-żgħir, insomma u hekk biex. U kellimthom jien taf kif tidħol rajt u hekk insomma u hekk għattilhom ħanibda x-xogħol jiena insomma. Bdejt napplika dal-ġellument fil-kċina treatment u għaddej. U sa nittant qegħdin jitkellmu fil-bejniethom dawk fil-kċina. Kif kważi l-estate ħassejtni, erġajt. Għat jekk mhux hawn ġew x'imkien fil-blokka. Żgur. Għat jew hawn xi ħaġa jew bil-fors. Għax bdejt inħossni mill-ewwel mhux. U għattilhom nista' nsaqsikom xi ħaġa. Għattilhom għalli jista' jkun hawnhekk miet xi ħadd riċenti ġod id-dar jew ġew xi ħaġa minn ġod il-blokka. Għamlu li hekk. Inħasdu, letteralment inħasdu. Għallu li poġġi bil-qiegħda u ħanumlek tazzilma u għajdinna iktar. Faġġejtu l-qiegħda kif qalu li, ġabu li tazzilma, qalu li x'inhu? Għattilhom hawnhekk ġol blokka jew ġod id-dar, mhix xi ħaġa xi ħadd riċenti. Qalu li iwa, qalu li fil-fletta taħt għadu kemm ir-raġel tagħha. Issa. Kien għadu kemm dik il-ġimgħa. Ġimgħatej. Ma niftakarx eżatt qalu li hekk ġimgħatej insomma. Ma riċenti. Kien mit riċenti. Qalu li kif taf inti għandek xi ħadd tilhom le. Tilhom għax biex nħossni komdu. Qed inħoss li hawn preżenza ta' xi ħadd għadha hawn. Għadha friska għadha hawn. ċertu tip ta' enerġija li mhux daqshekk qawwi bħal xi ħadd għax meta inti ta' tkun ilha fid-dinja, tkun ilha weħlet hawnhekk l-enerġija tagħha li toħod tkun saħħit iktar. Alla bdejt inħoss ċertu dik l-enerġija li mhux hawn. Mhux li ħallina. Mastja. Għattilhom jiena sensittiv insomma nħoss fejn jkun hemm xi ħaġa nemmen għall-inqas jiena li nħoss li jkun hemm xi ħaġa għattilhom u bekk indunajt ġifieri u baqgħu mbelħin ġifieri ma felħux jitkellmu. Ma felħux jitkellmu kienu. Stramba ta' vera, U domna nitkellmu hemm. Għamilna ħin ġifieri nitkellmu hemm, ġifieri u mbagħad kont intqajt magħhom ġo restaurant għarfuni. Interessanti. Għallu li tittakar dak kien. U ma qatt ma esperjenzaw xejn. Le. Sadan meta ġili ninduna b'xi ħaġa qatt ma rajt. Ġinti l-esperjenzi kollha tiegħek qatt ma kienu viġbil jew qatt ħlif dak tal-bidu li semmejtlek kont nara dak id-del. Kont tara dak id-del. Il-bqija qatt ma rajt xejn. U x'taħseb li hu dak id-del? Dik xi ħaġa li ma riditniex magħha. Kienet tiftaħ li għajnejja. Imma taħseb li dik xi ħaġa hija tipo ta' spirit guide, tipo ta' ma nafx. Jista' jkun xi ħadd spiritu minn tal-familja li forsi diġà kien miet
U jrid li l-ġid. Spirit guide. U jrid li l-ġid. Ekki sejħulhom dak kelma teknika. U Bil-fors- taħseb li għadha miegħek? Bil-fors rid li le, ma naħsibx. Ma nemmix li għadha. Għatta xi ħaġa f'ħajtek tipo ta' naf li forsi mistoqsija vojta di. Xi tip ta' ritwal tipo Ouija boards u daw l-imbarazz għatta xi ħaġa. Qatt. Xej, għat ma bas Anzi, jiena kont nibża. Anka nara film tal-biża. tarġa. L-ewwel darba li għari, rajt niftakar The Exorcist. Kont ma ditfajli, ma flax natti għajnejja bħat tfal iż-żar. Ostja. Tant kemm kont nibża qabel ġifieri minn daw l-affarijiet, ma flax naraħ. Tuwer wirt meta rajtu, mhux film. M'hemm xejn vera minnu ġifieri film. Tuwer wirt, Strina. tuwer wirt. Ma flax naraħ. Niftakar ġifieri. Ara kemm kont nibża. Ma mbagħad ma' żmien kont naf x'inhi, sekk. Issa kumbat tibda tidraħħa. Tidra. Tibda taċċettaħħa. Fiċċa inti, taċċetta allura. Ma tibqax b'dik il-biża. U x'esperjenzi għandek iktar barra hekk daw it-tip? X'kellek iktar l-iktar waħda ngħidilha jiena konvinċenti tiegħek illi forsi inti ma tistax issib spjegazzjoni tagħha. Apparti tal-istejjer tal-bidu li huma interessanti ħafna. Inti semmejt li kellek xi esperjenza naqra. Waħda minnhom din rajt. Ma ħassejt ovvjament għax kont għaddej bil-karozza, saċ di bil-karozza kont għaddej. Kont għaddej bil-karozza tard, kont għaddej xufier, għamilt ħafna xogħlijiet jiena. Kont ħanajdlek ostjak kemm għamilt xogħol. Għamilt ħafna xogħol, ġifieri kont naħdem xufier, insomma kont għaddej bil-lej, tgħidli x'ħin kien, ma nafx fin x'in kien. It-triq ilu ta' ġifieri ħafna, it-triq kienet għada. Min tal-Ibraċ sejjer lej Baħar iċ-Ċaq, dik id-dawra fejn kien hemm dik il-hotel qabel. X'kien jisimha llum il-ġurnata hemm supermarket. Greens. Eżatt, dik id-dawra. Qabel ma kienx bil-barriers hekk. Alright. Issa qed tajt tila lej il-mistake lej ħajriġ. Tila lej ħajriġ. Tila lej ħajriġ. Dik hemmhekk la kien hemm barriers, ġifieri kienet it-triq miftuħa kull ma kien hemm lajn fin-nofs biż-żebra. Għandek hija. Qabel kien hemm l-Atlas Hotel. L-Atlas Hotel. Atlas Hotel. Atlas jew x'kienet dik. Atlas għandek kienet. Jew xi ħaġa oħra. Insejt. Insejt anke jien. Insejt. Insomma, dik it-triq. Nintaqa' ma' van Bedford minn dawk tal-bibin jiġru bħalma kellhom tal-ħobs antika. Tal-ħobs l-antika. Dal-van ma nafx kif kienet iżomm fi triq. Literalment kollu sadit toqgħod taf inti. Issa kettara. Karozza ġabuha minn ġo scrapyard. Waħlu l-arba roti. Dak it-tip ta' van. U miexi letteralment bil-mod 30 ma kienx qed jaqbiżhom it-30. Bistu jiena u bistu mill ma trid dak hemm qed isuq bil-mod. Tħares li driver, speċi li ma doffi qed tagħmel. U nara ġiex tirġiel xjuħ ġo dal-van. B'xarhom twilek. Issa kettara. Ġieli rajtu l-film ta' Scrooge. Dak it-tip ta' bniedem hekk, it-tnej li huma. B'xarhom twilek, wieħed abjad, xarw abjad l-oħor bl-iskufja. U bistom. Ġifri daw ma kienx qed jaqbis it-30. Bistom għax rid nitla n-naxxar, kelli rid niġbor xi ħadd min-naxxar, nabbi xi ħadd min-naxxar. U qatt ma lissa buli, nibqa' dej minn Baħar iċ-Ċaq, ngħaddi minn fejn il-misbla u toħroġ għal talla ommu u nibqa' tiela. U hekk għamilt għaddejt minn hemm, ġifieri jiena suqtu mbagħad u dak iż-żmien għas-kamras ma kien hemm ġifieri mhux orrejt mhux qed ngħidlek xi spi. Imma suqt. Suqt iktar minnhom żgur. Żgur, suqt sew ġifieri it-tint minn suqt hemm. U ħriġt minn dik it-triq fejn tal-miżbla ngħidha jien uħriġ tal-ġo tal-lawom. Tiġi għal tal-lawom fejn hemm l-istalela u fejn hemm ir-remissi. Eżatt, minn isfel. Eżatt, fejn hemm ir-remissi. Hemm ir-remissi tgħaddi u toħroġ f'dik it-triq li tiela għal-roundabout ta' Eżatt, hemm roundabout, mbagħad tiġi fejn roundabout qabel tal-lawom. Fejn kien hemm il-Palazzo Nobile hawn is-sala tat-tiġijiet. Issa jiena wasalt fejn roundabout ta' qabel tal-lawom, dortu bqajt
bdejtila l-fuq minn tal ommu. Dik għandek l-ewwel dawra, t-tieni dawra, u mbagħad it-tielet dawra biex tiġi għal-fejra u nibgħu ta' fuq. Għal-gargur. Tiela, dor tiġifieri l-ewwel dawra jiena u t-tieni dawra, u ħammura t-tielet dawra. U dal-van nerġa' nsubu qudiemi. Fuq il-lejn ta' ġewwa, l-istess van, u kif rajtu tbellaħt. Dak il-ħin għad kif jista' jkun. Kif jista' jkun. Ibistu ġifieri ħarist lehom u wieħed minnhom niftakar ħares lejja. Niftakar ċara ġifieri mhux id-driver li ieħor. Id-driver baqa' ħares il-qudiem u li ieħor ħares lejja hekk u qed ngħidlek hawn mhux biċċajt kit. Waqajta sekend taf kemm tajta l fuq il-karozza x'dakinhar bżajt. Ġifieri dan forsi kien fadallu biex idur ġifieri l-aħħar dawra, t-tielet dawra forsi kien fadallu dak iż-żewġ metri, ma kienx fadallu iktar. Inti għal fuq il-karozza, u mbagħad sakemm tiela sakemm wasalt fejn hemm dabgħu sten. Tal-fejt nibża. U waqaft fuq. Inħares mill-mera, u nħares lura, u dal-vent ma derqax. Ma jidhirx. Ma tfaċċax. X'kien? Dik l-iktar waħda li xi ħaġa għax inti inspjegabbli, Inspjegabbli. Belħitni. Inspjegabbli jekk kienu huwa l-istess van u l-istess nies u inti qed tikkonferma li huma l-istess nies. Istess. M'hemm shortcuts minn hemm. M'hemmx. Hemm shortcuts hemmhekk. M'hemmx. M'hemmx. Għax inti u tela tal-lawhom u dik naħa tal-left kollu blat. Mhux hekk. Ġifieri. Ħajgħaddi minn ġol blat. Asqat tista'. Interessanti. Astja. Dik l-iktar waħda. Kellu number plate BNT. BNT. Le, BTNGU. Beating you. Ta' Jeepers Creepers. Għax intu tiddiskrivi l-van, ek dejt nimmaġinaz, ja bħalta Jeepers Creepers. Għatrajtu l-film? Le. Le? BTNGU. Beating you. Yo be eating you. Nieku. Le, għatma rajtu. Ġenerajtu. Għatma rajtu. Tajjeb. Ma setaw xabżuni, mux jimbitlet. Kif jista' Għan ħajqa bitċiet. Kif jista' ħajaddi. Interessanti tajba, edi. Isma stejjer ta' karozzi, moturi u affarijiet, kien darba wieħed ex kollega tiegħi u da jien ma jemmen f'xejn daw l-affarijiet. Jgħid li meta kien għadu għarus, kienu għaddejjin minn fejn il-vibes, fejjina kontra dik il-mara f'nofs ta' triq. Immu kien tiela tal-balal, kien tiela l-fuq, jien kont niżel l-isfel. U kien għaddej kellu biċċa mini minor dak iż-żmien, għaddat insemmilek 80s ta'. U jgħid li qed isuq u f'daqqa waħda qudiemu immaterjalizza dik il-kelma teknika raġel fuq motor. Għallu tisimgħu għalli tisma' l-ħoss għalli f'daqqa waħda għalli tara raġel għalli fuq motor hekk qudiemi għalli li jiena għalli żammejt il-break. Għallu kemm jiena u kemm it-tfajla tiegħu li mbagħad kien iżżewweġha kien ta' minn fejġi. Alla isu der minn xejn dum Tfaċċa qudiemhom. Tfaċċa qudiemhom. Għalli bqajna nsuqu wara għallu bħalma der għalli raġa sparixxa. Għalli qisu ħareġ minn taħt il-karozza. Għallu meta sparixxa għalli qisu raġa daħal taħt il-karozza. Immaġina inti qed tara l-bonnet. Sawa, dat nitkellmu minn minor, kellhom bonnet illa daqshekk. Żgħir daqs il-mejda. Daqs l-wiesa tal-mejda l-bonnet. Għalli da, immaġina għalli ħireġ għalli minn taħtek, għalli f'daqqa waħda għalli jarġa' jisparixxi taħtek. Allura jnieħed ngħidli aħna. Għalli kif tispjega? Issa da minn ġifieri dam Ma jinteressawx. ma anzi bil-granzija kjarani hawnhekk jitnejjek bija. Għax ma tant mhuwiex midħla tas-suġġett, imma meta inti tiltaqa' ma' xi ħaġa bħal dik, tistax tispjega. Min ma tistax tispjega. Ma forsi rak kien xem xi accident xi darba. U accidents mhux kollhom kien isiru. Ħanajdlek jien għaddi ħanajdlek ħaġa waħda. Għax semmejt xi ħaġa interessanti. Ħafna mit-teoriji jgħidulek illi meta nies imutu traġikament, violently, whatever, ruħhom tibqa' waħla hawnhekk issa.
U jiena insaqsid id-domanda. Ja Madonna, qatt ma rajna xi ħadd il-bniedem ilu jgħix fid-dinja 300,000 sena. Sewwa. Kien fi żmien kien jgħix ġol grotot, u rajt kien tal-Stone Age. Ja Madonna, qatt ma rajna bniedem Alla tal-Stone Age. Ta' dak iż-żmien. Min daw ħanajlek, daw mietu ħafna minnhom 95% traġikament. Jew qatilhom xi annimal, tajrithom karozza ma jistax ikun, imma daw mietu traġikament. Allora dawn għax ma kellhomx forsi mediċini. mhux hekk. Jista' jkun kellhom mediċini aħjar minna. Ma nisimgħux bnies illi mardu u jiġi jgħidlek deret li nanna, deret li tzija, mietet l-isptar u deret li hawnhekk fir-razziet. Mietet biex juħija, ma mitix traġikament, mietet l-isptar. Allura possibbli Madonna, qatt ma rajna bniedem tal-Stone Age. Fimtek. Mitu miljoni ta' nies qabilna, allura dejjem soldati, dejjem Victorian, dejjem Iktar reċenti. Xorta ilhom reċenti. Mijiet ta' snin ħanajt. Fimt, allora dak ma kellhomx ruħ. Jew dam forsi ma nafx ħanajt ċuċata. Forsi daw kienu jitilgħu il-ġenna awtomatikament, allura qed ngħid ċuċata ġifieri di fucking fairy tale qed ngħid. Kienu jitilgħu awtomatikament il-ġenna x'forsi Kristu kien għadu ma ssallab x'għalihom. Jew kienu qegħdin kollha miżmumin kollha ġol limbu li xi ħaġa hija avvintata xi ħaġa apparentement reċenti. Kif qatt ma narawhom daw l-erwieħ imma? Għaliex dejjem naraw daw it-tip again. Nagħmlu modda li rajt inti. Hija inspjegabbli. Jien għandi teoriji x'istajt rajt, ġifieri, ovvjament time travel, time slip, forsi inti tħallġo time slip. Allura inti minn għalik, imma tajli allura inti jekk trid tippikja, mbagħad il-min kellek tippikja pikkjajtu. U sibtu hemm. Ġi inti mhux int kellek time slip allura jew huma kellhom time slip daw in-nies. Fimt? Għax kieku kienu erwieħ dawk il-ġiex tixjuħ. Il-van mhux ruħ. Il-van m'għandux ruħ. Mhux hekk. Il-mutur li għadni kien semmejtlek m'għandux ruħ. Eżatt. Allura x'inhuma? Projections, holograms. Forsi aħna li joħloq stess ir-ruħ minħabba limit forsi b'mutur jew jien naf. Daw ma naħsibx li mitu ġolvan. Jekk huma irwieħ, mitu ġolvan. Hemm stejjer li nisrikbu fil-karozzi ġifieri. Kont ħanajdilek. Jien għandi persuna ħabba tiegħi. Minix ħanati ħafna dettalji għax forsi l-familjarità ta' dil-persuna l-mejta ma rridx nagħti. Da jgħid. U dan hemmnu minnu, għax again, dan mhux bniedem li jitkellem fuq daw is-suġġetti. Da jgħid, di tajba Mirko, di mbagħad offer ngħidlek minnu kollox dil-persuna. Da jgħid li darba kien qiegħed paċifil. U iltaqa' ma' tfajla, rawa sħabu, kelmu sħabu, ħadu drink magħha sħabu, ħareġ magħha. Wassala kombinazzjoni kellu mini minor dak iż-żmien għax da tinsemmu fin-90s li qed insemmilek dil-istorja. Wassala u qalt lu raħal ġdid. Wassala raħal ġdid dak iż-żmien iċ-ċimiterju kien mhux bħalhom asnaf kif tidħol għalih illum għax daqs kemm hemm tidwir. Qabel triq waħda kien hemm. Mill-Mars ma tidulek taqsam. Illum għandikun id-dajkoku parking u għandikun minn għalija nagħmlu toroq għalihom. Fejn jsir il-noisy mid. Eżatt, proset. Qabel kienet one lane bis-siġar. Insejt imma. Kien hemm qata fis-Central Strip u issa taqsam il-bypass ħajtek. Illum hemm il-bridges u hemm taħwida. Għamlu triqali apposta. Sabiħa ma dix palma ma kienx palmi l-lum ġifieri. U da wassala rħaġ ġdid. U da beda jgħidilha fej, bdiet tajlu hawnhekk pasuq. Wassala sa qudiem il-gejt taċ-ċimiterju. Alla ċimiterju. Qaltlu hawn noqgħod jien.
Għalli nizlet, għalli minn ġo karozza, għalli l-biba, għalli ħallita miftuħa, għallina għalli nitċassa għalli ħsibta t-tnejja. Fetħi tal-bieba. Fetħi tal-biba. Le, di, xorbu maħħa sħabu dil-persuna. Għalli unaraħħa diħla għalli ġo l-gate maluqa għalli ta' ċimiterju. Għalli bil-biba miftuħa għalli tal-miniminer, għalli naqbat għalli l-gas, għalli first u second, għalli l-biba, għalli bl-iskos għalli nalet, għalli waqta kem ġrejt. Jena tlatlu inti tipo kif jista' jkun. Apparently, wara skopra li hemm xi diex tajdilha. Lapida tagħha hemmhekk minn fejn iltaqa' magħha. Bad ngħidilkom fejn qiegħda għax hemm ħada sallu. Għadam sallu. Kienet nitiet b'accident ġifieri kienet marriċ natafna dettalji insomma. Li nara daqshekk fit-tulek dat-tip għax damet tidher. Di qed ngħidlek xorbu magħha sħab. Damet tidher jiġifieri ma nafx fuqha. Tajli temnu u jien naf. Ma nafx. Mhux ħadgidbu. Inti issa ħadgidbu. Jien ngħidlek ma nafx. Le anke jien ngħidlek ma nafx. Jiġifieri ma daw l-affarijiet ta' ftit ħin iwa li jkunu ftit ħin. Jista' jkun. Ma dan mhux ftit ħin da qed ngħidlek għamel Kien hemm ħin twil. lejl magħha jixorbu jitkellmu, jiġifieri wassala ġida fil-karozza magħha u kollox. Kif taqbad tispjegaħħa di għalli rajta diħla għalli wet naraħħa għalli diħla għalli ma nafx hekk għadix hekk il-gate taċ-ċimiterju. Minn għalija kienet ġejja xi ħaġa bil-ponta mbagħad għandha xbibien fil-ġenb. Immaġinax li bil-ħwajja hekk dan naħseb. Għalli wet naraħħa għalli diħla għalli letteralment għalli ġo l-gate għalli taċ-ċimiterju għalli u rajta wara l-gate. Ovvjament bajt nistaqsih id-dettalji. Għalli kif rajta għallina ksaħt għalli wara l-steering għalli verstu, sekend għalli għata kemm ġrejt. Umbat Mari jitkellem ma sħabu bdew jitnejku bih. Ovvjament daw bdew jgħidu għallak vista jkun kienet qed tixrob magħna u tixrob il-ħares jixrob il-vodka u hekk. Ma tafx inti. Umbat apparently xi ħadd għallu bil-lapida u dil-lapida qiegħda għademmek u għademmek sallum il-ġurnata u hemm siġra qudiema dil-lapida. Ġi ma tantx jaraw nies. Mottija. Daw l-affarijiet xi kultant, mhux xi kultant m'hemm spjegazzjoni għalihom. U ħafna minnhom iktar u iktar. Ma nafx minni, ma nafx naqbad ngħid kultant. Kultant nibda ngħid kif jista' jkun bniedem illi tipo jekk miet jidher ma nistax nifhimha kif. Għax ħanamlu mod bniedem imut u ruħu tibqa' tidher. Imma kif jista' jibqa' jolli tazza jixrob jitħaq jiċċajta, jirkeb miegħek fil-karozza, isuq karozza. Dik hija xi ħaġa inspjegabbli. Għax li jidher għal ftit sekondi. Hekk iwa. Anke dik naraħħa nara. Malkemm qatt ma rajt niżilha aqta dik tal-van, niżilha. Fimni teknikament taqaf xrajt inti fil-verità. Għadni sallum il-ġurnata ġifieri. Hija xi ħaġa inspjegabbli ma tistax tispjega, ma tistax tikklassifikaħħa taħt. Ħanajdulhom ghosts, apparition. Kieku kelli ntik forsi mill-istejjer kollha fantażjużi tal-paranormal, forsi xi tip ta' time slip rajt inti. Ma nafx. Jista' jkun. Time traveler ma tantx nemmen biha. Time travel nemmen illi matematikament mhux possibbli hija iwa. Time travel hija vera. Imma li inti tmur back in time u future in time, nemmen illi forsi llum m'għandniex lodda biex nagħmluha. Però on paper time travel iwa, issir teżisti. Biss ma nafx ovvjament jiena m'iniex xjenzat. Imma biss jgħidlek illi hemm jekk inti titlaq mid-dinja to the speed of light, kif tilħaq ċertu speed u ċertu distanza, id-distanza tikber. Jiġifieri inti l-point of no. Laqas ikun. Le mhux dik. Nafal xi xettajt inti. Meta
tilħaq ċertu speed u ċertu tul il-bot, l-speed lura, aqqas jekk titravelja to the speed of light, xorta ma tħux l-istess ħin. Għax il-distanza tikber tarġa. Ġinti tikber, insejċ jgħidula, titlaq from A u titmur B. Inti tasal fin-nofs. Id-distanza minn A għal fin-nofs għal minn nofs għal B tespandi. U inti qasjek tagħmel ħajtek kollha tarġa' biex tipprova tmur lura, qatt ma tarġa' tmur lura. Insejċ jgħidula. Dik li għattajt inti tal-contracting, dik għarrajt. Jidħol il-konċett li l-univers jespandi iktar mill-speed of light. Bravo, diki, diki. Li l-univers jespandi iktar minn inti tkun qed titravelja slower than kemm qed jespandi l-univers. Imma titilħaq ċertu distanza. Ovvjament, mhux 10 kilometri, Għandikun x'imkien rajta jew smajta jew rajta ma nafx. Taqbes il-Kepler belt u dik ħafna iktar. X'ħafna iktar? Għax naf illi xi ħaġa dik. Li ma kellmek fuqha qatt ma ċekkjajt fuq. Per eżempju, ma nafx hekk qatt smajt biha, hemm triq ġo Londra. Indi hemm stejjer ġifieri dokumentati, ta' nies illi esperjenzaw time slip. Ġieli smajta? Minix forsi ħanajt ċoċata korreġuni wara ġifieri fiċċuha. Bond Street jista' jkun? Bond Street? Min ix-xert, minn għalija Bond Street. Mirko ħajċċekja. Ħanamlu bħal Joe Rogan. Jamie? Kif jagħmlu Jamie? Minn għalija Bond Street. Li da bażikament kien hemm stejjer bħal. Persuna kien qiegħed mal-mara qegħdin jagħmlu shopping. Fid-dinja tal-lum ġifieri dat ngħidu 2000s. U da ra xi record shop tal-records aw tal-mużika. U da taf inti toqgħod laqsna klieb aħna nqogħdu niġru mal-mara toqgħod tarħa tagħmel shopping u taqla. Jien intafa' bil-qiegħda jew jien l-istess. Jew nsib xi kafetierja. Bond Street sew l-memorja mhux ħażina. Volja tnixjieħ. U dan bażikament alla ħammur alla sar record shop alla faċċata. Da qasam it-triq. U jaqsam it-triq is-sound ta' triq imbidel. F'ħakka ta' sekonda hekk imbidel is-sound ta' triq. Għafda waħda qal ġara. Da ta' finti immaġina. Dak in-nies jitkellmu tisma' Correction. Bold Street, Liverpool. Bold Street? Liverpool. Le, mhux Bold Street ta'. Ma mhux Liverpool ta'. Londra. One of the world's most famous and legend time slip locations. Ejja, stjak l-izballa sekk xan ġifieri. Ġi Liverpool qed tajt mhux Londra. By contrast, Bond Street, London is more commonly associated with ghost stories, paranormal reports. Għalhekk mela tinħawwa dajjen għalhekk qed inħawwa. Londriwa, jesperjenzaw iktar. Għalhekk qed inħawwa da. Mela x'isima Bold Street, ġo Liverpool. Bold Street ġo Liverpool. Qed naġġa nisma' dik it-tfiq. Ejwa, ħabba jsi. U da għalla ħammur sar record shop u da qasam it-triq u s-sounds inbidlu ta' triq. U da f'daqqa waħda minn ħanut tarrek minn record shop da ħanut ta' Zraben. U beda jara fannijiet kif qed tajt inti tal-epoka ta' dak iż-żmien u kollha dom ġodda karozzi antiki għadhom ġodda n-nies libsin. Taf kif kienu jilbsu dak iż-żmien bil-kappell, l-irġiel kollha bis-sidrija, bil-baston, bil-lobja, bil-ingravata. L-lum, għalla kulħadd ħammorru bit-t-shirts u hekk. L-inqas ħwejjeġ anzi. Inqas ħwejjeġ, eżatt. Mhux min jilbes. Sormu barra serna. U da, ġew ġara. U daħal ġo dal-ħanut u jiftakar ir-reklam, jiftakar l-isem tal-ħanut, jiftakar anke ir-reklam ta' fuq il-van. U da meta daħal ġo dal-ħanut ta' Zraben kien hemm mara. U dil-mara raħħam fixkla. U ħarset li, għaltlu, I thought this was a record shop. Ħares li għada, għalla, ankint. Ġifieri ġrala bħalu. Iġrala bħalu ġi dil-mara kella time slip bħalu. Joħorġu mill-ħanut u raġġi kollha xan normal. Meta ċekja, sab illi van b'dik id-ditta vera kienet teżisti. Kien ħanut f'dik it-triq stess.
U r-record shop li kien hemm illum qabel kien ħanut ta' żraben bl-isem ta' dak il-ħanut. Vera kien jeżisti Li ġifieri. kien jeżisti wkoll. U da hemm iktar każijiet ġifieri, semmejt waħda mill-iktar waħda famuża. Ma nafx. Impressjonanti. Ma nafx, impressjonanti jew dawn l-affarijiet. Li tidħol ġo ħanutijat mod jinbidel. Jinbidel hekk. Ma nafx kif naqbad nispjeghom dawn l-affarijiet, onestament. Ma nafx. Time warp, ma nafx, hemm ħafna teoriji illi għajlek illi jistgħu jikrossjaw dimensions, timelines differenti. Allora mbagħad ngħid jien għala fil-mument fejn għax jien mbagħad noqgħod nistaqsi dawn it-tip ta' mistoqsijiet. Fil-mument meta dan ir-raġel qasam it-triq. Fit-timeline tal-lum. X'sar minnu allura sparixxa? Jew min kienet iħares li raħ dieħel ġol ħanut tar-records imma u beda jara ħanut ta' żraben. Min kien barra baqa jaraħ l-istess. Min daħal ġewwa għalih inbidel. Ma jafx. Għax da ma ntix bħal meta tajt tħalt minn ġo kamra l-oħra id-dar unsejt għal xiex tħalt, inti qed tara. Għax da tajt min għalik li tħalt u kien xi ħaġa oħra. Imma l-problema li tara n-nies libsin differenti u minn flok jinnaf. U da jiddeskrivi anke r-riħa. Jiddeskrivi r-riħa, din interessanti istja r-riħa. Għallek apparti l-ħsejjes u ovvjament li beda jara bajnieħ, għallek ir-riħa kienet differenti, ovvja, inti qed ixxhom jekk kien hemm karozzi ta' dak iż-żmien, 70s, 60s, jew 50s apparentement. Il-50s il-karozzi kienu jaħdmu differenti mill-li jaħdmu llum. Karburatur, iktar raħa ta' petrol fit. Eżatt, iktar raħa ta' petrol, forsi jinnaf iktar raħa ta' mediċini, iktar raħa ta' fwejjaħ. Illum il-raħajja aktar ngħidilajn aktar chemical, iktar minn dan duna ġifieri anke r-riħa nbidlet apparti l-ħsejjes u l-visual, anke r-riħa. Ġifieri da teknikament vera kien qiegħed hemm. Nisallum il-ġurnata tidħol f'ħanut ta' żraben ħaxxhommu differenti milli tkun hemm ir-riħa barra. Mhux hekk. Riħa ta' kartun forsi tal-ġilda jew. Mhux hekk. Interessanti dawn l-affarijiet. Ma nafx kif nispjegahom dawn l-affarijiet. U onestament, ħanajlek straight, tant il-paranormal huwa assurd. Assurd. Li meta tibda tisma daw l-istejjer. Kważi tibda tajt. Ma nafx hekk hux forsi l-bniedem jew kultant jiġġennen. Jew kultant jimmaġina. Jew vera aħna din ngħixu ġo xi tip ta' logħba, xi tip ta' simulazzjoni li kultant tigliċċja, ma nafx. Xi kultant inti tibda tajt. Jiena forsi bil-biża' għax eventwalment da meta nsemmejtlek jiena tad-dar dar il-Mediterran fuq wara l-ewwel ħaġa li qalu li daw imma inti mhux tibża u bekk tħossok hekk għax tibża tilhom lejn ma nibżax. Kieku nibża dħalt waħdi għattilkom jien ħanidħol kieku nibża ngħidilkom għall-qulbib ħanitlaq il-barra. U l-aħħar esperjenza li kellek hekk x'kienet issa riċenti? Kellek xi ħaġa Riċenti le mhux daqshekk. Le. Li kelli wkoll il-Palastan Inquisitur. Mort? Konna morna grupp. Ejja. L-istess, nibda nħossni l-istess mhux komdu hekk. U hemmhekk ġraw ħafna affarijiet kif nafu l-istorja, ġifieri. Skont l-istorja jgħidulek li lejek titkellem mal-kuraturi u dak jgħidulek li qatt ma torturaw nies. Għandi dubju. Jien għandi dubju wkoll imma fil-Palazz tal-Inkwiżitur teknikament l-Inkwiżizzjoni Spanjola qatt ma torturat nies. Hawn Marta qatt ma ġew torturati nies hekk jgħidulek. Però tal-Birgu. Whatever, ġenatlek l-Inkwiżizzjoni Spanjola. Isma' jista' jkun mhux b'tortura. Ara kemm għadda żmien minn fuq il-palazz jista' jkun mitu iktar nies u ġofje. Ejja, ma mbagħad qegħdin ngħidu li allura ma nafx, għax mhux kullhom kien imutu n-nies hawnhekk taħseb li ma metux nies hawnhekk. Jista' jkun. Hawnhekk meta kien għadu eli, min jaf x'kien hawnhekk. Jista' jkun ukoll. Mhux kullhom kien imutu n-nies. Kif ma narawx l-erwieħ kullhom kien? Jista' jkun. Dik oħra. Għaddej jista' jkun eżempju anke ġew meta imut xi ħadd hawnhekk.
waqa hawnhekk u nbena post ġdid. Billi post ġdid jista' jkun xorta jibqa' mweħħel. Laqas kemm smajt stejjer Xorta postijiet li jista' jkun li xorta jibqa' mweħħel. Ija, smajt stejjer jien postijiet pereżempju Ġodda. naf storja l-imġarjin pereżempju ta' dar kienu jesperjenzaw ħafna affarijiet ġo fiha u jalla jidilli darba kienx fuq rajt ma rajtx minix ċert fuq il-programm. Kemm kont biex naraħtek. Kien. Tid-dar waqgħet illum saret blokka fletzijiet. Flet minnhom jesperjenzaw l-affarijiet l-istess affarijiet li kienu jesperjenzaw tad-dar. Per eżempju, jien għandi storja ta' xi ħadd kien jgħix l-imsejda ġo dar, ġis-solari jew tlieta minix ċert, ma nafx kemm il-darba studenta u dejjem tajli ġejja u qatt ma ġiet. Għax din għandha stejjer tal-bliħ, ngħidlek għandha stejjer tal-bliħ jekk irnexxi tiġi dil-persuna tgħidilna narba tistejjer tal-ġenn għax ngħidlek l-affarijiet li qalt li. Dawn kienu jesperjenzaw ħafna affarijiet, id-dar waqgħet illum il-ġurnata blokka fletzijiet tinkera ġifieri n-nies Ballandjani u Filippini hemm jgħixu fih. U hemm flet partikolari minnhom Jesperjenza huma. jitilqu jinbidlu jerġa' diħlin u ħerġin. Hemm xi ħadd naf Tipo toilets jiflaxjaw wieħedhom pereżempju dawl jixgħal waħdu. naf xi ħaġa ta' xi ħadd storja l-istess ġodar jesperjenza hekk ukoll. Ġifieri ma' bibien u hekk jinfetħu waħedhom, toilet paper jiġri mal-art li jsib. U ġifieri post ġdid. U anka postijiet antiki, ġifieri Jirriċenti Naf. kellimni xi ħadd u l-istess studentu għal-podcast dejjem ġej u qatt ma ftehemna, ġifieri qatt ma ddeċida li jiġi għax ovvjament għadu jgħix fid-dar. U l-istejjer li għalli pereżempju bibien jinfetħu tal-kabords għalli narawhom, għalli mhux nisma'hom taqli u nsibuhom miftuħin, għalli narawhom jinfetħu jingħalqu. jinfetħu waħedhom. L-aħħar darba kont battu l-sajjan hemm video idur fuq Instagram anka YouTube. Fil-każ nibatulek għax. Interessanti, u hija da ġodar jgħidlek ta' 1920s, fil-bidu tas-seklu ġifieri. Għadhom jesperjenzaw ġifieri waqt li jkun hemm. Issa tajli forsi il-video mhuwiex ġenwin. Għax jesperjenzaw ħafna affarijiet, ġifieri affarijiet hekk kif qed tajt inti, jaqgħu waħedhom, siġġijiet, l-affarijiet li jkun hemm fuq l-iskafef. Jien qatt ma rajt affarijiet hekk. Sissa qatt ma esperjenzajt pereżempju bibien jinfetħu waħedhom. Kelli esperjenzi li Sejjes rajt. iwa, esperjenza sejjes. Jien l-unika esperjenza ta' xi ħaġa tinfetaħ waħedha, pereżempju, telefon box tinfetaħ 180 degrees u tingħalaq waħedha. U kienet bil-molla ġifieri ma jistax ikun li din infetħet dinja. Ġifieri però qatt ma kont qiegħed ġo post u rajt pereżempju xi ħaġa tiċċaqlaq waħedha qatt ma rajtha pereżempju. Dik nixtieq nesperjenzaha. L-esperjenza un post partikolari nisma' ħosta ta' żewġ passi nittawwal u ma nara l-ħadd. Imma dawn huma kollha. Hemm post partikolari. Huma kollha explainable tax. Ġiex passi letteralment dum ġiex passi hekk u nħares u ma nara l-ħadd. Ħanajlek ġeżret, ħanajlek. Jien trid turini iżjed affarijiet u trid tagħmel iżjed affarijiet biex nasal nemminhom. Għax jiena billi nisma' ġiex passi jistgħu jkunu miljun oġġett. Issa, x'għadni kemm għattilkom issa. Qed nisma' qisu tfaqqija wara wadnejja. Imma tfaqqih dak jiġri jiena fejn naħdem bħalissa, tfaqqih. Imma dak jista' jkun kif qallek Mirko wkoll ikun hawn lejsi. Lejsi ma' sħana. Mhux Jagħmli li mal-ħġieġ jiena ġifieri. Jien darba. Dat insemmilek eżatt ħanajlek 25 sena ilu. 25 sena ilu dit għad-daħq. Konna qegħdin ninstallaw sistema u kont qed tnejn f'dan il-proġett jiena, konna naħdem ġo kumpanija qabel, u konna minna xi ġimgħa nqattaw li sakemm għandna live bis-sistema. U dan niftakar l-uffiċċju tiegħi kien. Dak l-uffiċċju, hawnhekk kien hawn partition ta' ħġieġ,
U biex nkunu nistgħu npoġġu l-computers u l-laptops u l-screens u l-imbarazz għal din il-kumpanija fejn qed naħdem jien, fejn qed naħdem jien illum. Kont għamiltilhom biċċa njama niftakar tavla pulita bis-saqaj u siġġijiet. U dak kien hemm ħġieġa. U da jiena kelli water dispenser minn daw tal-H2O. U qabel kienet ġu l-uffiċċju tiegħi. U dik kienet iddejjaqni dil-ostja għax kienet bil-friġġa u kienet kessaħ. U kultant il-motor kien jagħmellek Kif jaqta? Għalax għamilt ħriġta barra fl-istor u għamilta wara il-ħġieġa ġi immaġina din it-tavla. U dan minnu qed jaħdem qiegħataw. Di il-water dispenser edaw, ġi dan maġinanti għandek qed jara l-fliexkun hekk. Tal-ma nafx kemm. Ġiet wara l-partition ġifieri. Ġiet wara l-partition. U kull met jara l-fliexkun bl-ilma. U dan niftakar kont inkun miegħu xogħol u għatlu dak iż-żmien il-konjatu tiegħi kellu ħanut u kien jagħmlilna daqqa fejn hekk daqqa laħam taż-żiemel u għatlu ħaninżel għatlu għallikel għatlu ġabitilna l-ikel il-mara għatlu. U dan zilt, u tlajt, u nsibu barra mill-uffiċċju tiegħi sejjer hekk. Għatlu ġaralek jien, għalli ħallini għal-Madonna għalli xqataħat għalli għattejja jien għattra xi ħaġa dal-ostja. Da miskin kien qiegħed fuq il-kompjuter. Kellu dal-ostja fl-ixkun tal-H2O qudiem wiċċu. Hekk. U dak kultant ħin kien itella l-bżiesa biex jimtella l-kontejner ta' taħt. Jaħzdek, jaħzdek. Għalli f'daqqa waħda għalli qed nisma' blub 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 għalli nara l-bżiesa telajn qudiem wiċċi. Immaġinanti qed tara isek tara bniedem qed jittawallek minn wara ħġieġa. Għalli li dak il-ħin għalli ħaġa li ġiet f'moħħi, għalli għamilt li ċajta inti. Għalli u tlajt li minn wara ħġieġa. U ma ħassritu, Jaħsdu. ħassritu. Jiġifieri ara kemm tittoqgħod attenti llum kieku dan jiġifieri. Telaq, immaġina da telaq jiġri. Kien imur jgħid l-istorja li da wara xi ħaġa. Wara xi ħaġa wara. U kull ma kienet din bżiżaq tal-ilma minn ġol fl-ixkuna minn ġol. M'għandu reġun miskina taħsdek dak il-ħost tiegħu. Għażgu jien għax kont drajta. Għax waħedha tajt dak Mhux hekk, da ħassritu miskin. Imma insomma. Ġeżret, thank you. Thank you. Proseġ bin. Thank you ħafna. Thank you tal-istedina. Tal-leġi. Ngħidlek ħaġa oħra. Għajli. Ma niddejjaq xejn tkun sejjer Ghost Hunt x'imkien. Niġi miegħek. Bil-Malti għalissa ħnwaqfuhom. Alright. Ħanajlek għalfejn. Ikollok naqra iktar bija forsi naqra iktar. Ħanajlek għalfejn. Għamilna 10 Mirko. Fil-fatt l-aħħar waħda laqas ħriġni għax vera Mirko. Faxar darbit illi għamilniha, u għanna għatm esperjenza jina xej. Tu għet nispiċċaw tipo tmur tamel 3 sigħat 4 ħela taħin tijak u ħela taħin tal-mistieden biex ma jiġri xejn. U jina għasni daħħal taf moħħi li peress li jiena ma nibżax minn daw l-affarijiet iktar ma jiġri xejn. Insertajna 3 għalla, mux inti biss. Insertajna 3, eżatt, għax Mirko, apparti li ma jemminx, ma jibżax bħali. Annalise, ma temminx, u dik ma jimportaxx laqqas. Allora ġejna isna f'sitwazzjoni fejn dejna ngħidu ma ħajħu xejn minn għandna jekk jiċċaqlaq xi ħaġa aħna ħaneħdu pjaċir iktar vera. Jien kieku nara xi ħaġa jinnu pjaċir. Kważi mela vera. Immunnanqu. Noħodlu bidu. Kieku l-Mirko ħaġa ngħidlu għattara, alla ngħidlu inti xettiku. Maraħ fejn. Rajt issa. Rajt fl-aħħar. Konfermajt. Mirko jemmen imma ma jridx jgħidilha. Ra ma jridx jgħid. Mirko għandu balla stejjeru. Hemm podcast sħiħ ma' Mirko. Anka jien nixtieq minn dawk l-esperjenza kollha li esperjenzajt u li nħossu hekk ġifieri xtaqt xi darba. Jien kull meta Għax tikkonferma. Kull meta rajt jiena when you least expect it. Jiena 4 esperjenzi għandi 4. Ngħidulhom 3 Għax ta' telefon box rajt stramba, ma nistax ngħid li rajt xi ħaġa. Imma rajt 3 darbiet.
U naħseb l-ebda darba ma kont ovvjament qed nistennija ġifieri, kienet xi ħaġa. Qatt ma rajt quddiem għajnejk eżatt. Le. Qatt ma rajt. Rajt qudiem għajnejja mhux taqla tal rajt qudiem għajnejja tal għaddejt minn ġo fejn ġo b'karozza jien. Kont smajta l-istorja tiegħek jew podcast minnu hija. U rajt tifla witilgħin qed tistaħba wara l-mara tiegħi wara ħabba tal-mara tiegħi u qed nismagħha titħaq. U fil-birthday tiegħi niftakar. U niftakar għattela l-mara da kien bil-lej. Witilgħin kien. Għattela dik it-tifla minn fejn ġiet ta' min jien. Għax tifla li daru hekk ma kien hemm ħadd wara. Ma kien hemm ħadd. Min naħlef li rajt tifla. Ġejja minn wara jom hekk. Qed nismagħha titħaq u nismagħha. U qisha tilab noli, issa tistaħba wara jom. Issa tistaħba għalija. Isek rajtni ma rajtnix. Issa tilab noli. Isa kienet it-tifla. Torik li għedem ma fl-istess ħin. Saħna ma kienniex tfal magħna. Naħseb dak iż-żmien kien taqas kelli t-tifla. Żgur dak iż-żmien qas kelli t-tifla naħseb. Naħseb eżatt. Ma kienx kbira daqshekk żgur għax dik kienet tifla ta' 5-6. Imma ġana kienet it-tifla magħna. U di qed tiġri taf kif jagħmlu tfal. Jo ġiex titfal qed jiġru wara xulxin u di qed tistaħba. Minn xi proba miegħek eżatt. Tħarislek minn wara xi ħadd. Ma kien hemm ħadd. Anyway. Thank you. Narawkom dal-boħra.